Fuq perjodu ta' sena żdiedu bl-eluf dawk li għandhom impjieg full-time biex filwaqt li naqas il-qatt aktar persuni qed ikunu attivi fid-dinja tax-xogħol. Skont tarif tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika pubblikat il-ħamis, jikkweta qabel April ta' din is-sena ma' April tas-sena li għaddiet, jinnota li dawk jaħdmu full-time żdiedu b'7,037. Dan fl-istess ħin li l-qatt naqas b'1,723. Iż-żieda fl-impjiegi kienet fil-maġġoranza tagħha fis-settur privat. 6,608 mill-persuni li daħlu fid-dinja tax-xogħol għamlu dan fis-settur privat. 429 persuna biss daħlu jaħdmu fis-servizz pubbliku. In-nisa jaħdmu żdiedu b'6.1% filwaqt li l-irġiel żdiedu b'3.4%. Fis-stqarrija il-Gvern innota kif din l-istatistika tixhed ukoll kif jekk wieħed iħares lejn l-ewwel 26 xahar ta' din l-amministrazzjoni isib li nħolqu 13,450 impjieg full-time ġdid. Jekk wieħed iħares lejn amministrazzjoni nazzjonalista preċedenti isib li din ħolqot 11,250 impjieg. B'hekk fl-ewwel 26 xahar ta' din l-amministrazzjoni l-impjiegi full-time żdiedu bi 17 kuljum. Mill-bidu tal-amministrazzjoni kien hemm żieda ta' kważi 10,900 persuna full-time mas-settur privat li jfisser li 8 minn kull 10 impjieg ġdid inħolqu fis-settur privat. Il-Gvern qal li dawn ir-riżultati jikkonfermaw l-importanza tal-ħidma tal-Gvern fil-qasam tax-xogħol. Il-politika tal-Gvern qed twassal għal tkabbir ekonomiku li jissarraf f'ħafna aktar postijiet tax-xogħol.